Il-ħolma tagħna saret realtà. Dan stqarru l-President tal-Klabb tas-Sajrins fl-inawgurazzjoni tal-ewwel fażi tal-pixxina State of the Art tal-klabb b'investiment ta' 3,500,000 euro. Hawn il-President tal-klabb Dr. Carmel Vella qal kif huwa jiftakar meta fil-passat il-plejers tal-klabb kienu jinżlu fil-makiesaħ. Spjega kif din il-pixxina msaħna kienet bżonn juża hekk kif aktar u aktar tfal u żgħażagħ jixtiequ jipparteċipaw f'dan l-isport u apparti minn hekk din il-pixxina ma tintużax biss minn dan il-klabb. Din hija l-ewwel pool ta' Malta issa open pool state of the art. Se tkun imsaħna s-sena kollha u di blajnuna ta' Sports Malta wkoll. U se tagħti ċans mhux lis-Sajrins biss jitrejnjaw matul is-sena manka klabs oħra bħal lotters li qegħdin jiġu minn hawndex regolarment. Il-kap eżekuttiv ta' Sport Malta Marku Tajjer stqar kif dan il-proġett huwa parti minn kullana ta' investimenti simili, fosthom dak tal-pixxina ta' Biġ Zebbuġa. Il-Ministru għall-Isport Clifton Grima sostna kif dan il-klabb ta' 90 sena għandu l-aqwa faċilitajiet li qatt kellu. Hawnhekk qegħdin naraw kif il-proġett sportiv ħajkun ta' benefiċċju mhux biss għall-laqda sportiva għall-isportivi kollha, għall-professjonisti anke sportivi, imma anke għall-iskejjer. U allura nkomplu nikkonfermaw kemm l-isport huwa parti integrali minn dik li hija l-edukazzjoni sieħa li rridu nagħtu lit-tfal tagħna, edukazzjoni sieħa li twassar sabiex it-tfal tagħna jilħqu l-iżvilupp sieħ tagħhom u jkollhom il-ħiliet kollha neċessarji sabiex ikunu jistgħu jagħmlu differenza fil-ħajja ta' kuljum.